Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-ewwel informazzjoni lill-awtoritajiet Maltin dwar is-sitwazzjoni tat-tanker Russu daħlet għand il-Forzi Armati tlieta fis-sija u 10 ta' wara nofsinhar u poġġa fuq il-mejda tal-Kamra mappa li turi bl-eżatt fejn kien jinsab il-vapur barra l-ibqa territorjali Maltin u barra żona ta' tiftix u salvataġġ fir-responsabilità ta' Malta. Spjega li f'koordinament mal-awtoritajiet Libjani, il-Forzi Armati tajru ajruplan King Air li lokalizza l-vapur u l-lifeboat bil-membri tal-ekwipaġġ fuqha, it-tnejn fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ tal-Libja. Dr. Camilleri qal li l-ajruplan Malti baqa' jittajjar sakemm l-ekwipaġġ kollu ittella bord vapur ieħor li ntalab jassisti. Tnejn minnhom ingħataw assistenza medika fil-Libja. Qal li t-tanker Russu baqa' taħt għajnejn l-awtoritajiet u sal-4 kmieni wara nofsinhar kien 140 mil nautiku il-bogħod minn Malta. Il-Ministru Camilleri stqar li fl-interess nazzjonali it-tlieta filgħaxija mal-Prim Ministru għaddew l-informazzjoni li kellhom lill-kap tal-Oppożizzjoni u l-Shadow Minister għall-Intern. Ix-Shadow Minister Derin Karabot qal li ġew mistiedna l-laqgħa wara l-Oppożizzjoni informat lill-Gvern li hija konxja ta' dak li ġara. Akkuża lill-Gvern li biddel verżjoni minn kif intqalet fil-laqgħa u skont Dr. Karabot qed juża tattika Amerikana fejn jipprova jqajjem paniku għal gwadan politiku. Għamel ukoll sensiela ta' domandi fosthom x'inseħħet l-esplużjoni u x'kienet il-kawża jekk it-tanker għadux fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Maltija għaliex il-Gvern irreaġixxa wara domandi mill-Oppożizzjoni u jekk it-tanker huwiex fil-lista ta' bastimenti li għandhom sanzjonijiet mill-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Roberta Bela stqar li kien iddiżappuntat li dak li ntqal f'laqgħa konfidenzjali il-kap tal-Oppożizzjoni rrappurtah ta' taħt fuq il-midja soċjali. Żied jgħid li kienu xokjati ara status tal-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li l-esplużjoni seħħet fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Maltija. Ftit wara kkoreġa tal-iżball iżda mbagħad reġa' biddel il-verżjoni u mara l-ewwel waħda. Saħaq li din il-verżjoni mhix minnha u perikoluża tingħat għaliex tpoġġi fuq l-Istat Malti obbligi li m'għandux. Speċifika li t-tanker kien 154 mil nautiku l-bogħod minn Malta, distanza 3 darbiet bejn Malta u Sqallija. Il-Prim Ministru qal ukoll li x-Shadow Minister Derin Karabot kien skorrett meta qal li fuq il-post maret lanċa tal-Forzi Armati. Qal li fil-laqgħa issemma biss ajruplan u li kien impossibbli li lanċa tasal f'ħin qasir għaliex għad-distanza fejn kien it-tanker lanċa tal-Armata ridet 10 sigħat biex tasal. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li l-Oppożizzjoni mill-ewwel uriet li tal-ħbiberija u stqar li dan huwa mument fejn m'hemmx lok għal partiġjaniżmu politiku. F'dan il-kuntest wera ruħu iddiżappuntat li l-midja tal-Partit Laburista ippruvat iddawwar kliemu. Qal li dan huwa logħob li jinnutaħ il-ħin kollu u żied li l-Prim Ministru mhuwiex kapaċi jżomm kelma ta' rġulija għaliex skontu ibiddel id-diskors. Qal li l-enfasi għandha tkun fuq is-sigurtà nazzjonali, irrispettivament jekk l-inċident seħħx fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta jew ftit lil minnha. Dr. Borg qal li l-pubbliku għandu dritt ikun informat u sostna li l-Istat għandu obbligu jżomm lill-poplu aġġornat b'mod trasparenti. Il-Prim Ministru Roberta Bela wieġeb li jisterħan il-moħħ ma tagħtihx billi tagħti informazzjoni falsa. Qal li fil-laqgħa mal-kap tal-Oppożizzjoni u d-deputat Karabot il-Gvern kien ċar li l-esplużjoni seħħet barra l-SRR Malti u allura fl-SRR Libjan. Qal li kien ixxokkjat jisma' l-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li bħal donnu ma kienx tagħmel differenza jekk l-esplużjoni seħħitx fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta jew il-barra minnha, għax sostna li din tikkristallizza l-obbligu jew le li għandu pajjiż. Dr. Bela ċaħat li b'xi mod il-Gvern ipprova jiżgwida lill-Oppożizzjoni fil-laqgħat ta' bejniethom għax saħaq li dawn huma momenti li jitolbu maturità u responsabilità biex pajjiżna ma jidħolx fi gwerer illi mhumiex tiegħu.